Il sellem ikun wieħed waħda minnhom inawguraw il-xulxin il-pellegrinagġi tajjeb. Nirringrazzjaw tal-li inti ħadd fuqek is-salib tat-tbatija, tal-mart u tad-dnub tagħna. Għatina l-grazzja li aħna wkoll nerfgħu salibna kuljum. Il-mulej meta għallimna talba tiegħu għallimna nitolbu jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk daftat. Dan l-ispirtu aħna qed nibdew dan il-pellegrinaġġ. Min jaf kemm għandna xewqat fil-qalb tagħna. Forsi għandna xi mart ukoll il-mulej nixtiequ li taffina it-toqol tiegħu. Illum l-mulej bl-interċessjoni ta' Ommu Marija ngħidulu għallimni nilqa' ir-rida tiegħek. Inti taf kemm aħna dgħajfin, għatina l-qawwa nagħmlu ir-rida tiegħek. Qed il-mulej fitxu l-ferħ fejn ma jistgħux isibuh. Fitxu l-paċi fejn m'hemmx. L-esperjenza tal-Lurd qabel xejn titwieled mill-esperjenza personali ta' Bernadette. Il-missjoni u l-messaġġ ta' Lurd jinġabar dawn iż-żewġ kelmiet imħabba u ħniena. Tgħidu li l-Madonna ma semmiġ il-penitenza l-ħajja ta' kuljum sħana rewwaqlu ftit u paċenza. Il-bart tiskexkex ftit u paċenza. Miż-żewweġ u paċenza. Miż-żewġa iżjed. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Jiena nixtieq nirringrazzja liż-żgħażagħ tagħna lill-adulti li joffrew lilhom infushom bħala volontiera u helpers dan il-pellegrinaġġ. Intom iċċiedew, intom il-mulija silkom biex hawnhekk tagħmlu l-esperjenza ta' xi ġifieri ġej minn Ġesu li ġor is-salib tiegħu.